Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Sidina Ġesu Kristu tkun magħkom ilkoll. Qegħdin noffru dan is-sagrifiċċju tal-Quddiesa għar-Ruħ Rosa Vella. Uti llum il-Knisja tiċċelebra s-solennità tal-qalb imqazza ta' Ġesu. Dik il-qalb minfuda, imċarta, mhux biex joħroġ id-demm, imma biex fija tilqa' lili u lilek. Għax bid-demm tiegħu aħna lkoll irċivejna il-maħfra ta' dnubietna. Bid-demm tiegħu aħna rċivejna il-ħajja ta' dejjem. Din hija l-qalb li ma tħarix lejja nfisha imma tinfetaħ hija miftuħa għall-oħrajn. Jew nitolbu l-mulej Ġesu jagħtina din il-grazzja li l-qalb tagħna tkun qalb li ssir dejjem aktar tixbaħ lil tiegħu, qalb miftuħa lejn l-oħrajn. B'dawn il-ħsibijiet f'moħħna fil-waqt li narfu n-nuqqasijiet tagħna ejjew nitolbu maħfra għal ħtijietna. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. U Alla, int fil-ħniena tiegħek oġbok tiftħilna it-teżori bla qies ta' imħabtek fil-qalb ta' ibnek midruba bid-dnubietna. Għamel li minn qalbna natuħ xhieda tal-ħajr u l-qima tagħna billi nagħmlu tpattija xierqa għal imħabtu. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħix wisaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-Profeta Ħosea. Dan jgħid il-mulej, meta kien tfajjel Iżrael ħabbejtu u mill-Eġittu sejjaħt lill-Libni. Kont jien li f'Efraim għallimtu jimxi, irfajthom fuq dirajja, iżduma ma għarfux kemm kont ħadd ħsiebhom. Biħbula ta' bnedmin jien ġbitthom brabtiet ta' mħabba u kont għalihom bħal min jerfa' tarbija ma' ħaddieħ u lejja mmil nitmaħħa. Daret għalija qalbi, tqanqlet bil-bosta ħnienti. Le, ma nħaddimx il-korla mħeġġa tiegħi. Le, ma nerġax nġib fix-xejn lill-Efraim, għax Alla jien u mhux bniedem. Jien f'nofsok il-qaddis, jien ma niġix biex neqred. Il-kelma tal-mulej. Kolkom ferħana timlew l-ilma mill-lejjun tas-salvazzjoni. Kolkom ferħana timlew l-ilma mill-lejjun tas-salvazzjoni. Ara, Alla is-salvazzjoni tiegħi, jien nittama u ma jkollix mxiex nibża, għax qawwieti u għanjieti u l-mulej, għalija sar is-salvazzjoni. Kolkom ferħana timlew l-ilma mill-lejjun tas-salvazzjoni. Roddu ħajr lill-mulej, sejħu ismu, għarfu lill-ġnus bl-emejjel tiegħu, xandru li jismu huwa fil-għoli. Kolkom ferħana timlew l-ilma mill-lejjun tas-salvazzjoni. Għannu lill-mulej għax għamel ħwejjeġ kbar, ħajkun dan magħruf mal-art kollha. Aqbes bil-ferħ, għanni int li tagħmmar f'Sion, għax kbir u f'nofsok il-qaddis ta' Iżrael. Kolkom ferħana timlew l-ilma mill-lejjun tas-salvazzjoni. Qari mill-ittra ta' San Pawl Apostlu lill-Efesin. Ħuti. Lili li żar fost il-qaddisin kollha ingħatat li din il-grazzja li jinxandar fost il-pagani l-Evanġelju tal-għana ta' Kristu. Għana li jebda moħħ ma jista' jifmu u li noħroġ għad-dawl quddiem kulħadd kif Alla temm il-pjan tal-misteru li kien moħbi sa minn dejjem f'Alla li ħalaq kollox.
Bekk l-erf ta' Alla, erf ta' kull xorta ta' mezzi, issa ikun marraf permezz tal-Knisja lill-prinċpijiet u l-setat tas-sema, skont il-pjan li hu kien fassal sa minn dejjem fi Kristu Ġesu Sidna. Bih aħna għandna il-ħila nersqu permezz tal-fidi tagħna fih. Għalhekk jien ninżel arkubtejja quddiem il-Missier li minnu tiegħu isimha kull familja fis-sema u fl-art. Biskont l-għana tal-glorja tiegħu jagħtikom li bil-qawwa tiegħu permezz tal-Ispirtu tiegħu tissaħħu fil-bnedmin ta' ġewwa u li Kristu jammar f'qalbkom permezz tal-fidi biex tniżlu l-eruq tagħkom fl-imħabba u fuqha tibnu ħajjitkom. Bekk tkunu tistgħu tifhmu flimkien mal-qaddisin kollha x'inhu l-wisa u t-tul, il-għoli u l-fond tal-imħabba ta' Kristu. Tarfu kemm din l-imħabba ta' Kristu tisboq kull erf biex timtlew bil-milja kollha ta' Alla. Il-kelma tal-mulej. Alleluja, alleluja, alleluja. Ħudu fuqkom il-madmat tiegħi u talmu minnu għax jiena ta' qalb ħelwa u umli. Alleluja, Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. Billi kien jum it-tħejjija tal-Għid, il-Lowt ma ridux li f'jum is-Sibt l-itzma jibqgħu fuq is-salib, għax dak is-Sibt kien jum solenni għalihom. Talbu mela lil Pilatu biex jiksrulhom l-ġrejhom u jneħħu l-itzma. Għalhekk ġew is-soldati u kisru r-riġlejn tal-ewwel u tat-tieni wieħed li kienu imsalbin miegħu. Iżda meta waslu għal Ġesu, billi raw li kien ġa mejjed, ma kisrulux riġlejh. Madankollu wieħed mis-soldati nifidlu ġenbu blanza u minnu fih ħareġ demm u ilma. Dan qiegħed jiġdu minn ra bajnejh u x-xhieda tiegħu hija minna. Huwa jaf li qiegħed jgħid il-verità biex intom ukoll temmnu. Għax dan ġara biex isseħħ l-Iskrittura li tgħid ebda waħda minn Admu ma qasmulu. U hemm ukoll kidba oħra fl-Iskrittura li tgħid huma għad iħarsu lejn min nifdu. Il-kelma tal-mulej. Dan ir-rakkont eżies il-koll nafuh u smajnieh kemm il-darba. Nixtieq li nifqu ftit fuq din il-kelma l-aħħar frażi li jikkwota propju l-Evanġelista San Ġwan mill-Iskrittura, mill-Antik Testament, il-kitbiet tal-profeta meta jgħid huma għad iħarsu lejn min nifdu. It-traduzzjoni tista' ittina titfana fuq linja ħażina. Għax il-kelmiet huma għad iħarsu lejn min nifdu. Jien nista' nifhimha huma n-nies dak kollha li kienu hemm għadu jħarsu min nifdu lil Ġesu. Lejn is-soldat Ruman li nifidlu ġenbu bil-lanza. Imma mhix dik huma għadu jħarsu lejn dak li ġien minn fut. Il-kelmiet huma għad iħarsu lejn min nifdu mhux lejn min għamel dak l-att li niffet lil Kristu, imma lejn dak li ġie minn fut,
lejn Kristu. U għal San Ġwan din hija xi ħaġa importanti għalina. Tħares, tara, ifisser temmen. Infatti, u hawnhekk stess qal, dan qed jiġdu minn raħ bajnejh. Ix-xhieda tiegħu hija minna u qiegħed jgħid il-verità, dan kollu biex intom temmnu. Dan kollu biex jiena u int insib il-ħin fil-ħajja tiegħi u inħares lejn dak li għandu qalbu minfuda għalija. U x'kien inħares lejn dak li għandu qalbu minfuda għalija, x'ngħid? Ara miskin kemm bata u nieqaf hemm. Xejn affattu. Il-ħarsa tiegħi trid tkun ħarsa ta' fidi. Meta nħares lejn il-kurċifiss jiena rrid ngħid mulej, ħanġeddet l-imħabba tiegħi lejk għax jiena naf li inti tħobbni. Ħanipprova jien bħalek ukoll niftaħ qalbi għall-oħrajn għax jien ftaħt qalbek għalija. Ħanipprova jiena wkoll nitgħallem minnek naħfer lil min jagħmilli d-deni għax int għalija biex taħfer id-dnub tiegħi ħallejt min iċarratlek qalbek. Ejjew nitolbuh din il-grazzja llum il-mulej f'din il-festa għażiża tal-qalb imqazza tiegħu. Ejjew nirrepetuha dik il-ġelokatorja sabiħa. Qalb imqazza ta' Ġesu, għamel li jiena nafda fik, għamel li l-qalb tiegħi issir tixbaħ lil tiegħek. Dan hu li jfisser li qalbna issir tixbaħ lil ta' Kristu. Billi aħna nkunu nies bil-qawwa tal-Ispirtu Santu li naslu biex naħfru lil xulxejn. Inquma bil-wifqa u nistqarru il-fidi tagħna. Jiena nemmen f'Alla wieħed il-Missier li jista' kollox, li ħalaq is-sema u l-art, dak kollu li jidher u dak li ma jidirx. U f'mulej wieħed Ġesu Kristu iben waħdini ta' Alla, imnissel mill-Missier qabel kull żmien. Alla min Alla, dawl min dawl, Alla veru min Alla veru. Imnissel mhux magħmul, natura waħda mal-Missier u bih sar kollox. Niżel mismewwiet għalina l-bnedmin u għal-fidwa tagħna u ħal ġisem bis-seta tal-Ispirtu Santu minn Marija Verġni u sar bniedem. Salbuh għalina, bata taħt Ponzu Pilatu, miet u difnuh u fit-tielet jum qam minn bejn imwiet skont il-kodba mqazza u tela is-sema u qiegħed fuq il-lemin tal-Missier u għandu jerġa' jiġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin. U s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem u fl-Ispirtu Santu mulej li jagħti l-ħajja li ġej mill-Missier u mill-Liben li hu meqjum imweġġaħ flimkien mal-Missier u mal-Liben u li tkellem f'hom il-profeti fi knisja waħda qaddisa kattolika apostolika nistqar ma' modija waħda għal maħfra ta' dnubiet nistenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Jewħuti jeżies, fil-waqt li qegħdin niċċelebraw l-imħabba ta' Kristu għalina li deret fil-milja tagħha fuq is-salib, ejjew inresqu it-talbiet tagħna. Ngħidu flimkien Sultan ta' mħabba bla qies ħen għalina. Sultan ta' mħabba bla qies ħen għalina. Nitolbuk mulej għal-Knisja sabiex tkun dejjem sinjal tal-imħabba ta' Kristu u mezz ta' fejqan fl-Ispirtu għal kull bniedem. Nitolbu Sultan ta' mħabba bla qies ħen għalina. Nitolbuk mulej għas-saċerdoti tagħna għaddisom bl-Ispirtu tiegħek biex huma ikomplu jaqazzuna bis-sagramenti jimqazza tiegħek. Inresqulek ukoll fit-talb tagħna f'dan il-jum għażiż lil Gabriel li sejjer jiġi
ordnat diaknu nar il-ġimgħa li ġejja. Nitolbu. Sultan ta' mħabba bla qies ħen għalina. Għalmi dinbin biex jersqu bil-fiduċja kollha lejn Alla li huwa missier ħanin u jsibu il-paċi fis-sagrament tal-maħfra. Nitolbu. Sultan ta' mħabba bla qies ħen għalina. Tolbuk mulej biex minn dan is-santwarju għażiż ta' Ummok Marija tkompli tbierek u tqaddes il-familji kollha tagħna. Għamel li fihom tikber il-fidi tagħhom fejk. Nitolbu. Fiskiet inresqu it-talbiet tagħna. Missier ta' tiba u ħlewwa bla tarf, għatina li nixorbu mill-qalb ta' Kristu minn fuq is-salib, il-għarfien sħiħ tal-imħabba tiegħek għalina biex niġġeddu bl-Ispirtu Qaddis tiegħek u narfu ngħixu fl-imħabba vera. Int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Jitolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Ħares mulej lejn l-imħabba bla qies tal-qalb ta' ibnek il-għażiż biex is-sagrifiċċju li sejrin nofrulek ikun joġbok u jpattilek għal ħtijietna bi Kristu Sjedna. Il-mulej magħkom. Nerfu lubna il-fuq, nizzuħajl il-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr bi Kristu Sjedna. U meta intrefa fuq is-salib bimħabba tal-għaġeb talilu nnifsu għalina minn ġenbu minn fut xerred demm u ilma u ħarġu is-sagramenti tal-Knisja biex il-bnedmin kollha jinġibdu lejn il-qalb miftuħa tas-Salvatur u kollhom ferħana jimlew l-ilma mill-lejjun tas-salvazzjoni. Għalhekk mal-qaddisin u l-anġli kollha infaħruk u intennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċti, ismewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fl-ola ta' smewwiet, imbirek minn ġej fisem il-mulej, osanna fil-oli ta' smewwiet. Qaddis tas-sewwient mulej, inti l-għajn ta' kull qdusija, qaddis għalhekk nitolbu b'dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u id-dem ta' Siedna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ibati ħal ħobs, radd il-ħajr qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara l-ikla ħal kalċi reġa' radd il-ħajr
tal id-disċipli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu il-koll, għax dan huwa il-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi inħabbru l-mew tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmien tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidina Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għaliex oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U mit-ċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem il-ġisem u id-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u ittaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, mal-Isqfijiet u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni mqazzhom Malla Marija, ma' San Ġusepp, l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Amen li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li bentalla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li jinti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun tritjent kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrilna dnubietna, bħalma naħfru lil min ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħniena tiegħek il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u imħarsa minn kull inkwiet, aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu, li qed lill-Apostli tiegħek inħallilkom is-sliem nagħtikom is-sliem tiegħi, la tħariex lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija isliem u laqda li jint trid fija, jint li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja għatina il-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi d-dnubiet tad-dinja, ħen dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Il-ġisem ta' Kristu.
Nitolbu. Għamelu mulej li s-sagrament tal-imħabba tiegħek iħeġġiġna b'imħabba bla qies ħalli ninġibdu dejjem iżjed lejn ibnek u nitalmu naraw lilu f'ħutna u li jgħix u jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Nixtieq infakkarkom li llum il-festa tal-qalb ta' Ġisu hija ġurnata dedikata ta' talb għas-saċerdoti u għalhekk inħeġġiġkom biex titolbu għalina. Hekk ngħinu u nsostnu lil xulxin billi nitolbu għal xulxin. Fl-istess ħaġa nixtieq infakkarkom li dallo il-lejla fis-sija ta' wara nofsinhar fuq l-internet, ġifieri il-mezzi soċjali tad-Djoċesi ta' Għawdex, il-Facebook page tas-Santwarju, kif ukoll il-paġna tal-Arċidjoċesi ta' Malta l-Lajkos, sejjer ikun hemm ir-Rużarju għal qudusija tas-saċerdoti minn dan is-santwarju u jkun immexxi mill-Isqof ta' Għawdex. Dan ikun biss għaliex diġà sar rekordjat u intbagħat barra minn Malta għaliex bħallum hemm għaqda li titlob għas-saċerdoti u bħallum jagħmlu katina ta' 24 sija sħaħ bit-talba tar-Rużarju. Is-Santwarju ta' Pino ġie magħżul biex ikun wieħed ukoll minn dawn is-santwarju. Ir-Rużarju mis-Santwarju ta' hawnhekk se jkun imxandar mela illum fis-sija ta' wara nofsinhar. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu.